Flaqa fil-Berġa ta' Kastilja l-Prim Ministru Roberta Bela u l-President elett tal-Kunsill Ewropew Antonio Costa iddiskutew temi ta' interess komuni għal Malta u l-Unjoni Ewropea. Ma' Antonio Costa, l-Prim Ministru saħaq dwar il-ħtieġa ta' suq waħdini li jaħdem għal kulħadd sabiex tissaħħaħ il-kompetittività tal-Unjoni Ewropea. Qal li għandu jiġi assigurat aċċess ugwali għal kull stat membru u semma kif setturi kruċjali bħalma u dak tal-farmaceutika u tal-merkanzija għadhom jaffaċċjaw ostakli li jipprevjenu li l-għanijiet tas-suq waħdini jilħqu il-potenzjal massimu tiegħu. Waqt li rimarka l-impatt li dan qed ikollu fuq Malta, il-Prim Ministru tenna li Malta tisħaq kontra politika ta' one size fits all. Spjega kif f'kuntest ta' qalbiet diġitali u ambjentali jridu nsaħħu l-politika tal-inċentiv biex inkomplu nimbuttaw lejn l-innovazzjoni u tkabbir ta' kwalità fost l-intrapriżi żaru medji li huma s-sinsla tal-ekonomija. Matul il-laqgħa il-Prim Ministru qajjem ukoll il-kwistjoni tal-immigrazzjoni u l-importanza li tkompli l-kooperazzjoni ma' pajjiżi fl-Afrika ta' fuq b'mod partikolari mal-Libja. Qal li bħala Unjoni Ewropea rridu soluzzjonijiet innovattivi u sostenibili sabiex tingħata protezzjoni lil min ħaqqu u jiġu ritornati lejn il-pajjiż tal-oriġini dawk li ma ħaqhomx. Matul il-laqgħa ġie diskuss ukoll l-irwol tal-Unjoni Ewropea fil-gwerra fil-Lvant Nofsani u s-soluzzjoni ta' żewġ stati li tigarantixxi stabilità u paċi. Tkellmu wkoll dwar il-gwerra fl-Ukrajna u l-ħidma għal paċi u l-bini mill-ġdid tal-pajjiż. Dwar ir-riżultat tal-elezzjoni tal-Istati Uniti, il-Prim Ministru qal lil Antonio Costa li l-Unjoni Ewropea għandha tara li ssaħħaħ ir-relazzjoni transatlantika li tibqa' kruċjali għal paċi u l-istabilità madwar id-dinja. Il-Kunsill Ewropew li jmiss f'Diċembru li ġej se jkun l-ewwel wieħed li se jmexxi Antonio Costa bħala President tal-Kunsill Ewropew. Akkumpanjat mill-Prim Ministru u l-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici, Antonio Costa żar l-Ispazju Internazzjonali tal-Arti Kontemporanja ta' Malta il-Michaels. Hawnhekk l-eks Prim Ministru tal-Portugal żar il-wirja tal-artista Portugiża Joana Vasconcelos. Żaru wkoll il-Konkatedral ta' San Ġwan.